Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna 3 persuni tilfu ħajjithom waqt li kienu pożittivi għal COVID-19. Ministeru għas-Saħħa ħabbar fuq il-midja soċjali li dawn kienu żewġ nisa ta' 77 u 81 sena u raġel ta' 81 sena. Dan ifisser li pajjiżna reġistra 12 fatalità fl-aħħar ġimgħa bil-vittmi tal-virus issa jammontaw għal 492. Ta' min wieħed jinnota, il-Gżejjer Maltin kienu ilhom ma jirreġistraw imwiet tal-pandemija għal 8 ġranet sħaħ b'mod konsekuttiv sa mill-bidu ta' April illi għadda. Intant bejn it-2 u 3 kienu 432 każ ġdid ta' COVID-19 b'126 persuni pożittivi illi qed jingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei, ta' filwaqt li l-pazjenti rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva żdiedu għal 9. Fl-aħħar 24 siegħa qed jitqiesu bħala mfejqa mill-virus 868 persuna minkejja li issa dawn il-persuni mhux obbligati li jerġgħu jagħmlu swab test li jikkonfermalhom li fuqhom il-virus. Dan kollu jfisser li il-każi attivi f'pajjiżna bħalissa qed jammonta għal 13,614.